River of Love mifrux madwar Malta u Għawdex. Nilqawkom il-lejla fostna sew fl-ispirtu u ovvjament jekk intom tgħixu Malta ikun ħafna sbaħ ukoll jekk ikun fil-ġisem. Però mhux dejjem tajjeb li tkun fil-ġisem. Infatti illum ħanibda nitkellem fuq li timxi fil-ġisem u li timxi fl-ispirtu. Meta tiġi għall-Knisja, għall-ġema, huwa importanti li tkun hemmhekk sew bl-ispirtu u sew bil-ġisem. Amen? Meta tiġi għall-mixja Kristjana, ipprova kemm jista' jkun imxi fl-ispirtu. Ejja nitolbu flimkien, ejja nitolbu eża sewwa. Kulħadd jitlob miegħi biex nilqgħu biħġarna il-kelma qaddisa talla. Amen? Missa qaddis. Nirringrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimna illum. Ħalli l-kelma tiegħek mulej. Tinfdilna qalbna. Spiritu Santu, illum nitolbuk biex inti ġġib din il-kelma ħajja f'qalbi, f'ruħi u f'ġismi. Irċievi mulej glorja u tifħir. U grazzi li din il-kelma ħad kompli tbiddilni, iġġeddilni moħħi u ħsibijieti biex inkompli dejjem nikber, nimmatura u nsir dejjem iktar bl-għajnuna tiegħek mulej nixbaħ il-Sidi Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktieb ta' Galatin kapitlu 5. Dal-aħħar ġimgħa jew ftit iktar bdejt inħoss li għandi bżonn, mhux jien għandi bżonn, aħna l-kol kemm aħna bżonn, għandna bżonn, li qisu l-mulej beda fl-ispirtu tiegħi hemm drabi fejn l-ispirtu talla ikellimna ċar u tkun taf li Alla tikelmek ċar. Hemm drabi fejn Alla jkun qed imexxik u tibda tħoss il-ġibda tiegħu. Sewwa, u dal-messaġġ ħassejt li peress li aħna nirringrazzja lill-mulej maħniex knisja li neqsin mill-qawwa talla, mill-anointing u nirringrazzja lil Alla ta' nies li anke jagħtu xhieda tal-fejqan tal-mirakli. Huwa tajjeb li aħna niftakru li hemm ukoll bilanċ ieħor li mhux biss rigward il-qawwa soprannaturali tal-Ispirtu Santu, imma hemm ukoll il-bilanċ ieħor li l-bniedem ta' Alla jrid jgħix fl-Ispirtu. Ħafna drabi daw il-messaġġi jissemmew il-frott tal-Ispirtu jew il-frott tal-ġisem. Illum ħadkun l-ewwel lezzjoni fuq sensiela li fl-għajnuna talla fil-ġimgħat li ġejjin ħankompli nagħlem fuqhom. Għaliex il-Kristjan veru bil-fors irid tidher fih il-ħidma tal-Ispirtu Santu hand in hand mal-Ispirtu tiegħu biex jiġi trasformat bi proċess, għax mhux insaġa instantanja di, jiġi trasformat fi xbija ta' Ġesu. Għal dawk li intom forsi qatt ma smajtu it-talim li jien għamilt intensiv fuq id-differenza bejn l-Ispirtu, ir-ruħ u l-ġisem, ħantikom daqsxejn introduzzjoni ħalli taraw li hemm tlieta f'wieħed. Morru waraw malajr għal dawk li mintomx midħla ma' dan it-talim ħalli tarfu id-differenza. Però illum jiena bl-għajnuna talla ħan nibda sensiela ta' talim fuq kif jiena u inti nimxu fl-Ispirtu. Mela, l-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 vers 23. Vers 23 tajtek. U Alla taslimi għaddiskom f'kollox u jżomkom sħaħ, kompluti, maturi. Bla mittifsa fl-Ispirtu, kulħadd jgħid l-Ispirtu, hawnhekk mhux qed jirreferi għall-Ispirtu Santu, hawnhekk qed jirreferi għall-Ispirtu tiegħek. Fir-ruħ u fil-ġisem. Sa ma jiġi Sidna Ġesu Kristu. Eżis għawwa li kun għabad l-iskrittura biss u nagħmel studju eskatoloġiku fuqu ngħidilkom Ġesu għad baqalu ħafna snin ma jiġi.
Kemm minnkom taħsbu għaliex? Għax il-Knisja b'mod ġenerali għadha karnali. Ibda minn dan ara. U spiċċa minni. U li l-ek namlu fin-nos, ħabbi xasek. Issa, ovvjament, hemm livelli bħal m'hemm livelli ta' spiritualità, hemm livelli ta' karnalità. Issa, il-bniedem vera tal-mulej li jħobb l-Alla, nemmen li suppost kontinwament qed jikber. Iktar tikber fl-ispirtu, u meta ngħid fl-ispirtu issa, mhux fl-Ispirtu Santu, għax l-Ispirtu Santu ma jikbirx. L-Ispirtu Santu Alla. L-ikber inti li l-Ispirtu tiegħek jimmatura. Issa, mill-lat teoloġiku, għax dan huwa studju profond għalhekk irid jirrikjedi serje, mhux lezzjoni waħda, essaċ l-Ispirtu tiegħek diġà huwa matur. Allura meta aħna ngħidu nikbru spiritwalment, fil-veru sens tal-kelma maħniex nikbru spiritwalment. Hekk nikbru fl-erja tar-ruħ u tal-ġisem. Għax l-Ispirtu tiegħi mill-lat teoloġiku diġà huwa daqs ta' Kristu. Għax Kristu jiena ħaġa waħda l-ewwel Korintin 6:17. Allura l-biċċa kbira tal-problemi tal-Kristjan issa hija għalkemm aħna ngħidulhom problemi spiritwali, imma actually mhumiex problemi tal-ispirtu, huma problemi jew tal-arf tas-suke tagħna ta' kif nirraġunaw, jew problemi tal-ġisem. U nista' ngħidlek il-maġġoranza ta' drabi li inti u jew jiena nidimbu fil-ġisem. Issa, Kristu ġi, mhux biss biex jiena nkun salvat bil-grazzja, grazzi mulej biss, u ġast bil-kemm nidħol il-ġenna innadda nillostra dik li għadbat leq. Imma jrid ix-xewqa ta' Kristu, x-xogħol ta' Kristu li għamel għalina fuq is-salib biex jiena u inti nkunu matura fl-ispirtu mhix problema għax dak diġà ħaħsibu. Għax l-aħna mwilda minn ġdid, imwilda minn ġdid minn spiritu perfettu tagħna spiritu diġà perfett. U di Romani kapitlu 8 titkellem ħafna fuqha. Però mbagħad għandek ruħek hija dik l-erja s-suke. Kif tirraġuna, kif taħseb, kif taġixxi, kif taħħendilja ċertu sitwazzjonijiet. U mbagħad għandek il-ġisem, għandek il-ġibdiet, ix-xewqat, il-ħass. Mhux dak li tikkol mas-salad. Dak kull kemm tiflaħ minnu ħalli tibda tanni. Bħalla morin. Allura jiena u inti ħafna drabi, jiena nista' ngħidilkom meta jiena ddimt, kull meta dnibt jien, illum bħala Kristjan inkluż bħala pastor, dnibt fil-ġisem. Jekk nidneb fl-ispirtu, jiġifieri fl-ispirtu in my numa in me, l-iskrittura tgħidlek Romani kapitlu 8 vers 10 l-ispirtu ma jidnibx. L-unika mod li tista' tidneb fl-ispirtu huwa jekk inti għadek ma twilix minn ġdid. Imma x'għadek qed tgħum fid-dnub. Allura bil-fors il-midneb jidneb. Imma l-qaddis u li jidneb il-qaddis tinsiex li l-Kristjan huwa imqaddes. Imma imqaddes mill-att ta' spirtu tiġà qadsek Kristu dak huwa it's a done deal. Però mbagħad hemm il-kelma titqaddes fil-fehmiet tagħkom fir-ruħ. U hemm li titqaddes fil-ġissem. Waħda mill-iktar ovvja, ħantikom waħda mill-iktar ovvja. Per eżempju, Kristjan, da mhux messaġġ ta' kundanna imma biex nitalmu. Mela Kristjan li għadu mwaħħal mas-sigarett, mhux ma jfissirx li ma jħobbx il-Kristu, qabli ġenwinament imwieled minn ġdid. Imma duet jgħix karnalment. Għadu fl-erja ta' ġismu mhuwiex imqaddes. Tfisser, għal dik biss qed ngħidlek għax hemm turruna f'fajt oħra da, għax hemm lista sħiħa. Imma jien nagħmlu mod li kieku pereżempju l-problema tiegħu jew tagħha tkun biss is-sigaretta, qed ngħidilkom xi ħaġa żgħira. Jew li affarijiet oħra jien naf tħobb tidaj. Nara, issa jiena Kristjan vera ġenwin, ninstiba naqa' diffiċli li vera jidaj. Issa forsi jitkellem pastas, jew jitkellem xi l-ewwel hemm f'waċ qabżitlu għax għadu ma ġiex imġeddet il-fema tiegħu, naċċetta. Ma tiġix tgħidli inti kra Kristu u tidaj minn filosofoloġija da? Għax ispirtu tiegħek kieku ma jitollerajjix.
kieku inti ta' Kristu vera. Sewa, imma forsi tkun għadek ġdid, jew nkella tkun għadek immatur, tkun għadek dak li l-Bibja jgħidulu trabi fil-fidi. Allura inti jista' jkun li inti għadek kbirt. Immaġinaw jiena persuna fil-persuna tiegħi mhux għax jiena kbir, jiġifieri persuna jiena kbir, raġel, għandi l-istatura ta' raġel. Imma nista' nilbes diaper jekk irrid? Nista'. Imma mhix ħaġa tajba u ċera. Ma naħsibx li intom tgħidu li oh bro. Hello. Għax id-diaper mal-istatura ta' raġel tiegħi ma tmurx. Something is out of line. Alright? Issa ħafna Kristjani, għandek Kristjani li inti jħobbu l-Ġesu, imma għandhom affarijiet f'ħajjithom li fir-rem tal-ispirtu għad jimxu bid-diaper. Għadhom jimxu fid-diapers. Bil-neppi. U something is not right. Għax inti diaper ma tippretendix li tara fuq mara jew raġel matur, jekk ma jkollok xi ħadd bħalma forsi imsieken ikollhom mor ikunu morda. Ġieli rajtu xi adulti intom bid-diapers, imma xi jkun hemm il-mart. Allura jista' jkun li Kristjan li forsi f'qalbu vera jħobb il-Alla, imma fil-ġisem għandu il-mart. Fil-karnalità tiegħu ġifieri. Mux nitkellem fuq xi virus. Allura, meta jiena u inti imsejħin biex nimxu ma' Kristu, Ġesu jiġi u jidħol fl-ispirtu tiegħek. U inti titwilet minn ġdid u l-ispirtu tiegħek jekk inti kellek esperjenza ġenwina ma' Kristu, tibda tħobb l-affarijiet li tħobb il-mulej. U tibda tobbot l-affarijiet li jobot il-mulej. Imma tbaqalek żewġ areas oħra x'tiddilja magħhom, ruħek u ġismek. U l-biċċa l-kbira tal-Kristjani hemm turrun ittri miktuba għalihom fuq hekk hija l-ġisem. Huwa l-ġisem, Galatin huwa proprju fuq hekk miktub, Rumani fuq hekk miktub, Korantin fuq hekk miktub. Issa, għaliex hemm daqshekk kidbiet? Għax il-bniedem li jiġġustifika l-emil tal-ġisem jiġġustifika. Qed ipoġġi lilu nifsu fil-periklu. Kemm minnkom għamiltu żball illum holiday? Kemm minnkom għamiltu żball il-bieraħ? Alright, ħankun fair għax forsi hawn minnkom li maturajtu forsi jiena nemmen li hawn li tista' tasal fejn ma tagħmel ġnub. Nemmen. Imma ġieli nexxieli fejn ma niġix aware li għamil dnub illum, ma niġix bieraħ għamil dnub, u mbagħad pereżempju tiġi ġurnata ngħid l-ostrina llum kollok issir tagħmel kmandamenti. Pattejt għalija. Come on, aħwa. Ġieli kontu għamiltu? Għamek, mela ġara, jiena tlift is-salvazzjoni? Le, ma tlifx is-salvazzjoni. Ġara lik xi ħaġa. Li hemm ta' spjegazzjoni għaliha jista' jkun ma kontx mimli bit-talb biżejjed, jista' jkun bdejt tinxef mill-mixja tiegħek mal-mulej, allura l-ġisem jibda jissaħħaħ. Ikun hemm raġunijiet għalhekk importanti li taqra l-Bibja kuljum, għalhekk importanti li titlob kuljum, għalhekk importanti li taqbad il-wedi Alla u tiddikjarahom u tistqarrhom fuq ħajtek kuljum. Għax dawk huma li ħajibnuk fil-mulej. Jekk inti tiqaf dawk l-affarijiet, ħatibda tinxef, jew nkella timrat u tibda ikollok bżonn inneppi. Allura il-bniedem aħna kollha qegħdin fi proċess ta' konsagrazzjoni, kulħadd jgħid konsagrazzjoni. Proċess ta' dusija. L-ispirtu tiegħek huwa tiġġa qaddis, morru isimhom dak it-talim hemm 20 talima fuq. In spiritu għandek ruħu teġġa ġisem, sbieħ immens. Grazzi mulej. Imma inti qed fi proċess mela fl-ispirtu jiena tiġa ħaġa waħda ma' Kristu. Fir-ruħ qed nimmatura. Fil-ġisem ukoll. Il-ġisem għandu l-ġuħ u jrid jiekol.
U jekk ma titmax l-ispirtu, jew kella ħankun tekniku, jekk ma titmax l-ruħek, il-ġisem jikol waħdu. Mela, ftemna sissa, kulħadd jgħid jien spirtu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Taf li fil-ġenna ħadd m'għandu problema tal-karnalità. Imma għadna maħniex il-ġenna, anke jekk tmur Paradise Bay, għadek m'intix il-ġenna. Għadna il-purgatorju. Qed niġu purifikati. Amen. Issa jina u inti għadar boħra salvati bis permess ta' Ġesu. Ġismek mhuwiex ħajjiret il-ġenna l-ewwel Korinti 15 jgħidlek b'aktar boċċar. Il-ġisem ma jridx il-ħajja ta' dejjem. Tittaħdmu għaw u għaw ħajkollok tħallih. Tittaħdmu għaw, dal-ġisem tittaħdmu għaw. Imma għaw ħadħallih. Min tix ħaduħdu miegħek il-ġenna? Anke jtmur il-ġinn u teċ kemm it-tella ma silx. Amen? Imma grazzi Ġesu qed jistenna l-Knisja li l-Knisja timmatura anka fil-ġisem. Timmatura anka fir-ruħ. U tana l-Ispirtu Santu biex dan iseħħ. Amen? Meta inti tara, jekk liku kelli jiena nara, liku kelli għajnejja jinfetħuli għar-relm spiritwali, jekk naqbad, per eżempju, ħanaqbad pastor, ħanaqbad lili, jien inni fil-mulej kważi 30 sena, 27 sena kważi fil-ministeru, mela, isma' mela. U inti daqbat il-ġaħat li għadu kif tulet minn ġdid, issa, jekk għajnek jinfetħulek, l-ispirtu huwa l-istess. Imma jekk tħares lej l-opri tal-ġisem, il-frott tal-ispirtu, il-baby għadu bla frott. Jew inkella bil-frott imħassar. Il-bnidem matur, li huwa fi Kristu m'hemm bżonn tkun pastor matur, ikollu ħafna frott tajjeb. U Alla meta jiġi għal premijiet fil-ġenna, ftakru fil-ġenna. Min jidħol fil-ġenna? Kulħadd jidħol fil-ġenna? Kull min huwa biss imwieled minn ġdid. Kull min hu Kristu sar sidu u salvatur tagħhom. Fuq rigward ta' dħul fil-ġenna jiddependi biss fuq jekk Kristu Ġesu hux sidek u salvatur tiegħek. Fejn jiġi rigward għal premijiet u livelli, u rridu nagħmlu lezzjoni fuq livelli, saqsuni dal-aħħar minn qalu li fasar għamel lezzjoni fuq il-livelli fil-ġenna. Il-livelli hemmhekk int ħad tiġi ġudikat fuq kemm għamilt frott. Kemm għamilt frott. U hawnhekk inti Alla ħajbirkek Alla ħajbirkek u ħajużak jiddependi kemm għamilt frott. Alla jħobb lil dak li għandu jew bla frott jew għandu frott imħassar iħobbu. Il-dak li Alla rafiq għandu frott tajjeb u għamel ħafna frott iħobbu wkoll. Imma il-dak ma tantx jista' jibda. Allura jafdal dak li għandu l-iktar frott. Qed tifhmu? Skont l-ewwel Pietru kapitlu 2 minn sezbal. Hawnhekk tgħidlek da ma jistax ikun utli għal Alla. Il-bniedem li jarabba il-frott huwa utli għal Alla. Għalhekk inti ħanilkom aħwa. Tiftakru fit-2 Korintin kapitlu 5 vers 18-20. Aħna nissejħu ambaxxaturi. Fil-ktieb tal-Proverbju tgħidlek oqgħodu attenti x'messaġġier tibgħat biex jirrappreżentak. Għax wieħed jista' jwaqqalek wiċċek għall-art
U l-istaw ieħor jsejbat lek u wieħed li huwa jġib lek unur. Allura Alla waqt li jħobbna kollha l-istess, mhux ħajużana kollha l-istess, ħajużana skont kemm jien kabbart frott. Kemm minnkom tixtiequ li Alla jużak iktar? Rabbi l-frott. Għalhekk jiena hemm sejħin jiena u int. Amen, biex jiena u inti inkabru frott. Frott li jibqa' għal dejjem. Hekk tgħid Galatin 6. Frott li jibqa' għal dejjem. Amen. Morru Galatin, ha. Galatin 6. Grazzi Ġesu, Spiritu Santu kompli mexxina int. Galatin 6. Mela, vers 8. Għanzi għana bdew minn vers 7. Titqarqux, Alla ma jitħaq bih ħadd. Dak li bniedem jizra, dak huwa jaħsad. Vers 7 naqra, Galatin 6-7. Għaraw vers 8. Min jizra f'ġismu, kif tiżra f'ġismek? Għandi aptit ngħid xi ħaġa żejda. Għandi aptit impattijiela. Għandi aptit najjar. Għandi aptit niggossipja. Għandi aptit ma nafx. Xi ħaġa għandi aptit nisker sakra. Tiġix tgħidli għax għandi aptit naraħ dak il-film. U inti taf li l-ispirtu tiegħek ħajtnikket imma obdejt il-ġisi. U għaj ma jint isek ma tista' tagħmel xejn. Le għamel li trid, però ħataħsad. Ħataħsad. U jekk jien rrid naħsad affarijiet tajbin, irrid niżra affarijiet tajbin. Min jizra f'ġismu, jaħsad f'ġismu it-taħsir. Ħalli nagħmel parentesi. Eża saħwa, il-mart mhux dejjem jiġi mid-demonju. Xi kultant il-mart jiġi miċ-ċikkulata. Min ħafna piggies li tikol kull fil-ħodu. Bacon, eggs and chips. U għabban il-ġuħ, pastor. Affarijiet, taf li sab il-pressjoni għoli għal-tabib. Għalix ma tmux fast food per-restaurant iħor, li għawġu Malta. Ma ġobja. Inta t-tizra l-imbarazz ġismek. U ġismek qed jirrispondi eżattament għal dak li żrajt fih. Issa għabli sejr il-ġenna, imma ħata sana għakmini. Allora ħajlek isma sena ftita, xil-kamra tijak għadha mux lista, mela kompli sena naqra unek fil-ġni. Għax ġejt kmini, inti minni, għeddi kif ġejt issa? Isek mort il-hotel u wasal kmini. Inti mux wara s-sedek, kif ġejt issa veħdax? Mela ħiju għad fil-fojer senna. Tifmu? Dik mhix teoloġija, ok, dik ċajta ma fija prinċipju totali. Min jizra f'ġismu jaħsad mill-ġisem it-taħsir. Min jizra fl-ispirtu jaħsad mill-ispirtu il-ħajja ta' dejjem. Mhux qed jgħidlek jaħsad il-ġenna, l-ġenna tiġa tgħidlek Kristu. Jiġifieri anke minn issa tista' tibda tgawdi fik il-ħajja ta' dejjem. Iġviri ħajja ta' dejjem, il-ħajja ta' dejjem iż-żowe, il-ħajja talla, tiġa tkun qed taħdem f'ġismek. Meta jiena nara nistalla, vera u min imud ta' ċertu ta' jkunu forsi fajnejna jkunu għadhom żgħar. Ma meta nara nistalla li jkunu għaxu vera għal Kristu.
Sewwa mhux qed ngħidlek għax jekk xi ħadd imut żgħar ma jkunx għax għall-Kristu, imma jista' jkun forsi lesta xogħlu, vera bis-sejda, lesta xogħlu, wara kollox Ġesu mittek dawk l-din, għax lesta xogħlu. Imma hemm barka. Meta nħares lejn nies pereżempju, Billy Graham, Reinhard Bonnke, ħajja twila sabiħa. Imma nies għax investew, mhux għax kellhom ministeru biss, imma nies li investew fl-ispirtu, f'affarijiet tal-ħajja dejjem. Allura x'gawdew? Gawdew ħajja twila. Għodu attenti għax hemm għal kull ħaġa li tagħmel fil-ħajja tiegħek hemm ir-repercussion. Hemm ir-repercussion. Issa, jekk inti tiżbalja li ħad iżbalja, mhux qed ngħidlek allura la ħad iżbalja mela żbalja kemm tiflaħ. Jekk ħad iżbalja kun umli għal ġid tiegħek u indem għal ġid tiegħek. Jekk tiżbalja privatament kemm indarbet ta' di? Indem privatament. Jekk tiżbalja pubblikament, indem pubblikament. Biex bħalma tgħid l-iskrittura u qed narawha quddiem għajnejna f'Malta u Għawdex bħalissa, id-dnub xi darba ħajsibek. Għax iż-żejt dejjem jitla' fuq l-ilma. Id-dnub ħajsibek. Allura jekk żbaljajt li kulħadd jista' jiżbalja, pastor jista' jiżbalja, apostlu jista' jiżbalja, president, prim ministru, ministru tal-whatever, kulħadd jista' jiżbalja. Imma inde, għaliex fl-indiema qed turi umiltà. U anke li kieku ħadd jgħidlek xi toqgħod tindem xejn mhux kulħadd jagħmelek. Għal ġid tiegħek indem xorta. Mhux l-ewwel darba smajt pereżempju nies forsi żbaljaw pubblikament u ma tantx ikunu ħafna ta' jkunu ftit. Lejdu sorry, dispiċini jagħmel sorry, daqs li ieħor dak li ieħor mhux hekk għamel ieħor, le. Dak hija grazzi li l-bniedem li jekk żbalja pubblikament u nidem pubblikament, ifraħ miegħu, ifraħ magħha. Amen. Jalla, number one, jalla ma tindimx, ma tiżbaljax pubblikament. Issa jiddependi. Għax jekk inti persuna pubblika għandek ħafna ċans li tindem pubblikament. Tidneb pubblikament. Il-bniedem li qatt ma jidher mhux ħajżbalja pubblikament. Il-bniedem li huwa pubbliku għamel ċans li ħajsta jiżbalja pubblikament. Amen. Allura il-bniedem li jiżbalja pubblikament, kulħadd jab, kulħadd jiżbalja. Imma sfortunatament mhux kulħadd jindem. Issa tindem u ma tindimx, Kristjanu minti xorta ħajaqlaw lek il-ħama u xorta ħajajruk. Minti li tittamlu għal-Alla u għal-ġid tiegħek. Għax xorta ħataħsad. Xorta ħataħsad. Anka kieku jenna fejn nagħmlu ma tagħmilx żball kardinali nazzjonali. U jennafu anka for eżempju hemm konsegwenzi ta' ħabs. U l-President jgħidlek ħantik il-maħfra presidenzjali. Inx tagħmel? Indem xorta. Xorta tittinde? La, l-President ma għal xej, ma la eżek, ma la le. Xorta ħataħsad? Mela meta aħna nitkellmu issa għalhekk qed ngħidilkom qed naraw qed tindinaw kif jiena I am breaking this down qed inkissirha ftit ħalli nifhmu timmissjawx il-lezzjonijiet li ġejjin bl-għajnuna Alla. Ħammurru issa Galatin 5. Galatin 5 minn vers 16. Jien ngħidilkom imxu fl-ispirtu. Issa, din tista' tfisser żewġ affarijiet u tnejn bil-forsi tkunu qed joperaw. Number one, ftakru li din hija skrittura miktuba lil Kristjani mhux lid-dinja. Amen? Mela tittamel difensi. Din mhux ħadd mur tgħid inti li xi ħadd li għadu ma jafx il-Kristu jew reġgħet tal-Kristu jgħidlu ma jimxi fl-ispirtu, teġgħet jimxi fl-ispirtu ta' missieru. Qed jagħmel eżattament x'jagħmel missieru. Intom kontu tafu li d-demonju missier. Da taf li hemm Alla l-missieru ma d-demonju l-missier. Ġesu x'qallhom f'Ġwanni 8:44. Intkom tagħmlu eżatt bħal missier, hemm la papa dak ukoll.
Ejja, Father Christmas. Le, mux Father Christmas, ma. Mux, mela. Mela, aħna, dawn il-messaġġ huwa miktub għal-Kristjani għalina li aħna mwildin minn missierna tas-sema. Għalina mhux għal River of Love biss, qed ngħidilkom għal daw kollha li jarfu l-Kristu bħala il-Sit u s-Salvatur ta' ħajtu. Amen. Mela. Jien ngħidilkom imxu fl-Ispirtu u taqgħux għall-passjoni tal-ġisem. Ara ħana qrawha mbagħad nibdew nibreq nkissruha ftit. Il-passjonijiet tal-ġisem huma kontra l-Ispirtu. U l-Ispirtu kontra il-ġisem. Dawn it-tnejn huma kontra xulxin. Biex ma jħallukomx tagħmlu dak li tixtiequ. Jekk lilkom imexxikom l-Ispirtu, m'intomx taħt il-liġi. L-emejjel tal-ġisem huma magħrufa. Zina, faħx, nuqqas ta' rażan, idoletrija, seħħer. Da hemm preaching għal kull waħda, Mibeda, ġlied, ejra, korla, ambizzjoni, firda partiti, invidja, sokor, dbaħrit. U ħwejjeġ bħal dawn. Ġifieri mhux daw biss, oħra affarijiet oħrajn bħal dawn. Inwissikom mela bħalma wissejtkom qabel. Min jagħmel min kontinwament jgħix jitma l-opri tal-ġisem ma jridx is-saltna tal-Alla. Il-frott tal-Ispirtu huma l-imħabba, l-għena, is-slim, is-sabar, paċenzja, il-ħnina, it-tjieba, il-fidi, il-ħlewwa, ir-rażan, kontra dawn ma hemmx liġi. Dawk li huma ta' Kristu, Ġesu salbu il-ġisem bil-ġibdiet u l-passjonijiet tiegħu. Jekk ngħixu bl-Ispirtu, ħalli ngħixu bl-Ispirtu. Ma nkunux minn dawk li jfittxu l-ftaħir fieraħ. Ma nġarbux lil xulxin, ma ngħirux għal xulxin. Ħa ngħid xi ħaġa daqsxejn jibsa. Dal-messaġġ mhux biss għalikom ta' dal-messaġġ għal ħafna pastors. Għal ħafna ministri. Għal ħafna li jsejħu profeti. Għal ħafna li jsejħu apostli. Għal ħafna li jsejħu fijiet. Dal-messaġġ għalihom ukoll. Għax ħafna minn dawn l-affarijiet li sejrin narawhom anke bejn nies li huma fil-leadership. Għad-djakni, għall-elders. Nibdew issa minn vers 16 u nibdew inqattaw biċċa biċċa. L-ewwel ħaġa nixtieq intikom stampa. Ħanpeġġilkom stampa. Ejja nimmaġinaw frotta. B'x'frotta nimmaġinaw? Banana? Tuffiħa? X'inhu frott? X'inhu li mażmin ta' frott bħalissa? Il-larinġ bħalissa? Il-frawli bħalissa l-frawli. Mela jiena nħobbu ħafna l-frawli. Ħafna nħobbu l-frawli. Nħobb ħafna l-blueberries. Ħafna. Mela qabel ma għandek frotta, x'għandek qabel il-frotta? Bravi. Iż-żerrija qabel ma tiġi l-frotta. U qabel ma l-frotta tikber, x'jrid ikollok? Xitla, ħamrija. Mela l-frotta xorta ma tistax tikber weħeda.
Miex ħataqa mis-sema dil-frotta. Mela jirrekjedi ċertu kontorn biex din il-frotta s-seħħara kemm hemm xogħol biex isir daqqa frotta biex imbagħad inti taqtaħħa u tikolha f'sekonda. Mela rridu l-art il-ħamrija ħankabru l-frawli sewwa. Jien ma nafx jiena nieklu l-frawli noqgħod ma nafx kabru. So għandek il-ħamrija u tkun art tajba. Art tajba. L-art hija l-qalb safja. Qalb pura. Amen. Mela tkun hemm il-qalb li qiegħda sew quddiem u ssir sew mill-att ta' pożizzjoni hija billi titwilet minn ġdid dik il-qalb ta' Kristu. Sewwa, tkellimna ftit ilu mmorru simgħuh priest simgħuh u xxerjaw. Qalb pura li tara l-Alla. Purity of heart. Il-qalb pura li Alla jħobb. Anyway, mela trid l-art tajba, intu ma sax tara frott jikber f'kwalinkwa tip ta' art. Mela qabel ma nrabbu l-ewwel frott tajjeb, irid tkun hemm l-art tajba. Amen. Irid kollok żerrija tajba. Iż-żerrija hija il-kelma ta' Alla. Però jiena minflok irrid nikol il-frawli f'Marzu, irrid nikol il-frawli f'Lulju. Nista' jew le? Le, għax il-frott għandu l-istaġun. Namlu fil-friżer. Fil-friżer ma jikbrix bada. Ma tistax kabbar frott fil-friżer, li tista' tagħmel huwa taqbad frott li tkun kabbartu fl-istaġun tiegħu. U mbagħad fajtu fil-friżer biex meta jkollok bżonnu issibu ukli. Amen. Salmi wieħed marwen. I'm glad li qed tinvolvu għandu bxi li tħobbu l-frott. Ħansiru knisja ta' frott, amen. Il-pitkalija qiegħda River of Love. Thank you, Jesus. Issa il-bdiewa kollha jibdew jiġu. Għax hawnhekk issa tgħid kemm ħankonna frott x'inbijaw. Amen. Amen. Imma dik hija knisja matura ta'. Knisja matura mhux knisja ta' qawwa ta'. Armat mhux taħseb bl-mod ta' fu mużew qed nikkanċella l-qawwa. X'inkella mbagħad insiru mużew tal-antikitajiet biss. Sewwa? Imma l-ewwel Korintin kienet knisja ta' qawwa bla frott. Meta Ġesu jċanfar il-knejjes, is-seba' knejjes, ngħidilkom fuq xi ċanfarhom? Tiġà ta' fuq risposta. Mhux għax ma kellhomx qawwa. Ħafna minnhom mhux għax ma ħabbex il-Ġesu, għax kellhom frott imħassar. Eżis aħwa River of Love. Eżis insara ta' kwalinkwa kamp imma dawk li sejħu l-isem ta' Ġesu. Illum qed ngħidilkom daqs li kieku Alla qed jgħidlek. Irridkom tkabru l-frott tal-Ispirtu fikom. Ibda minni. Però iżmani, anke jekk jiena jkolli xi frotta mħassra għal ma tmux tużaħħa bħala skuża ta' dikin. Għax Alla mhux ħajmur jgħidlek iċċekkja l-frott tal-pastor, iċċekkja l-frott tiegħek. Issa jekk il-pastor għandu frotta mħassra għejnu. Bħalma l-pastor jgħin lilek. Amen. U kull minnu vera Alla jaraf li jekk hemm xi ħaġa ħażina irid jimmatura fiha dik l-erja. Amen, ma nxaqs niġġustifika. Amen. U l-frottija jidher ħafna iktar minn tagħkom għaliex. Għax whether I like it or not, jiena persuna pubblika. Inti żbalja u tiegħek jgħaddi. Jien niżbalja u ssir headlines tal-gazzetti. U jiena qiegħed headlines tal-gazzetti mhux għax żbalja qed taħseb wara żbalja. Ma praise God, kollu advertisement għall-mulej. Sewa, imma qed ngħidilkom għaliex il-biċċa xogħol hija il-bniedem li għadu mhux matur naf li ħan iċċallenġa minnkom.
Meta inti tħares, meta kieku ejna ml-mot, jiena u inti ipprova immaġina di. Jiena nidħol f'Ġesu, supposti ġa f'Ġesu, Sewwa. Imma immaġina li ku Ġesu hija sut. U inti tidħol tiftaħ iż-żib mill-ġempek u tidħol minn Ġesu. U Ġesu jgħidlek ej jidħol ġo fija, ħalli ngħidlek kif nara l-affarijiet jien. U inti tibni minn hawn wara għajnejh tibda tara kif jara Ġesu. Naqa' immaġinazzjoni tiegħi di. Xċuċu la jxejdu l-om bħalissa. Bħalissa la jmeksu għadu. Immaġin inti, meta Ġesu jħares lejk, blima għajnejn u ħarsa jħares. Meta jien nħares lej il-pastor tiegħi li kien hemm affarijiet li ma ġbunix fih. Meta jien nħares lej il-mara tiegħi li hemm affarijiet ma ġbunix fiha. Bla dubju, viċi versa. Sewwa? Hemm affarijiet li ma jogħġbuhiex fija. Hemm affarijiet li ma jogħġbunix f'Mario. Inħobbu. Uħobni, ma qas dubju m'għandi. Hemm affarijiet li ma jogħġbuni f'ċertu wħud minnkom. Hemm affarijiet li jogħġbuni f'wħud minnkom. Imma aħna li aħna suppost noperaw fi Kristu. Kif inħarsu lejn xulxin? Bliema għajnej inħarsu lejn xulxin. U hawnhekk irridu nqogħdu attenti. Għax faċli nieħdu s-sit tal-imħallef u niġġudikaw u f'qalbna dik il-persuna jew dak il-persuna niġġudikaw u naqtawh. Ħu inti il-pożizzjoni ta' Kristu. Aħna darba kien hemm meta kont l-Amerika kien hemm number plate. Kien hemm number plate. U kien jgħid hekk, please be patient with me, I am still under construction. Dak mhux għalik ta' għalina kollha. Mawx Kristjan li għadu mhux under construction. Just make sure that you are under construction. Don't stop building. Tiqafx tibni. Jekk xi ħadd jikkoreġik, speċjalment nies li intom tafu li jħobbuk u jixtiequlek il-ġid, irċievi. Praise God, hija jew din uħti jħobbuni, mhux qed jgħiduli biex jikkritikawni, qed jgħiduli isma' jiftħu li għajnejja. Brother, għod attent fuq di. Għod attent fuq da. U inti kun umli biżejjed. Grazzi, pastor. Grazzi, brother. Grazzi, sister. Praise God. Ħalli inti anka kif jiena nieħu, anka jiena u inti, ovvjament jiena mhux minnkom biss, imma jiena jkolli bosta nies fid-dinja li ovvjament għax kemm jaqlawli. Sewwa, ma mid-derra jaħdu pjaċir u forsi qed nikkontribwixxi għal fer tagħhom. Praise the Lord. Anka dak jittestjani lili. Anka dawk l-affarijiet lilek jittestjaw kaħwa ħija. Kif titħendelija? Allura jiena bħala Kristjan u hemm ħafna xi ngħidu fuq di. Ħanejda bl-Ingliż, għax bl-Ingliż inti isba'. Am I being my brother's keeper or my brother's accuser? You cannot help the one you are judging. Ma tistax tgħin lil min qed tiġġudika. Nista' ngħin jekk jiena l-brother Mario ngħidu isma' bro hemmhekk ikkalma naqra, right? Naf li għandek qalbek għalmu lej, naf li jinti bomba u għalla ħasma tkun xint, f'ħafna, emmek, u ta' ten. Għax dak li tkun għadek kif bnejt, twaqqaf sekonda sfortunatament. U xjuża li għadu? Il-ġisem. Amen, aħwa? Allura jina u inti, jekk ħanikbru fil-spirtu, ma nistawx impoġġu fuq il-tron tal-imħallef. Għax bħalma tafu mħallef biss. Irrid nieħu id fit maħuti
li aħna ħanikbru fl-ispirtu, ħanikbru ħalli nfrabbu ħafna frott tas-saltna tal-Alla. Amen, ħalli meta aħna nitkellmu fuq il-qawwa tal-Alla, ma nispiċċawx jien stess inwaqqa dak li nkun qed minħabba li nkun għamilt xi bażwira fil-ġisem. Amen. Halleluja. Imma ejja nkunu waħda mill-affarijiet jiena il-mulej dejjem jallimni u waħda mill-affarijiet li tallimt meta mort il-Bible College hija waħda minn it-talb li nagħmel regolari. Lord, help me to remain teachable. Onestament aħwa. Mulej għallimni nibqa' miftuħ biex nitgħallem. Ħanejdilkom mill-lat ta' relazzjonijiet. Meta jien intqajt mal-mara tiegħi, ovvjament ridna lil xulxin, għax kieku ma żawwiġniex, imma ovvjament ikun hemm diġà kulturi jien għamilt żmien ngħix barra Malta, hija Malta. Il-familja tiegħi trabbina mod, il-familja tagħha trabbina mod ieħor. Mhux bil-fors neċessarjament waħda ħażina waħda tajba. Sewwa, allura inti ikollok clashes. ċertu mentalitajiet, il-fatt li inti mara u raġel diġà għandek il-mentalitajiet differenti. Sewwa, hemm affarijiet li inti ma tkunx ewwel li qed tagħmel qed iddejjaq lilha. Hemm affarijiet tkun qed tagħmel ma tkunx ewwel li qed iddejjaq lilek. Jew tniktek, jew whatever, tirrabjak, whatever. La, fil-bidu ta' żwieġ tagħna l-mara tiegħi telek u għad nisallum ta' ġifieri. Li ġieli nispiċċa naqa' fil-ġisien. Jadi, ħidla jien ovvjament minix perfettu dik tafu tista' tifkor fil-moħħulkom. Imma ħaġa waħda nwiedi li ħankompli nibqa' miftuħ biex nitgħallem. Perfect I'm not, but I promise you I will continue to learn. Amen? U intom ir-relazzjoni tagħkom sew bħala aħwa. U sew bħala koppji. Bħala familja river of love. Tittati ċans il-loħtok il-ħuk jikber. U inti you have to be a fruit nurturer. Amen? Il-mara tiegħi llum għalt li pereżempju intqajt ma' oħt fil-mulej għalt li u enta minn biex imħabba challenges li għaddit fil-ħajja tagħha. Ħafna mid-drabi aħna ħanedkom aħwa. Per eżempju jiena nara l-di u tagħmel ċertu affarijiet di li jirretawni. Però jien ma nkunx aware, per eżempju, li di ġejja minn background li dakrat akrat, ma tafx aħjar, ekrat. Xaħat riċenti għalli, per eżempju, inti l-mara għalix ma tatix komplimenti, għalix ma tatix naqra hugs, naqra kisses. Għalli, jina l-missiri għatmarit jara l-ommi jati hug. Għatmara ta' bewsa u dejjem jġildu bħal kelbu għattus. Allura jina mal-mara tija, jek bis naf, ma nafx. Dak li qed jagħmel ma jkun għad ġustifikat, imma mbagħad tibda tpoġġjek f'lenti differenti. U mbagħad meta tpoġġjek f'lenti differenti, tibda taraħ bajn ta' kompassjoni. Minflok bajn ta' mħallef. Amen aħwa? Halleluja. Ma neqgħod niġġustifikaw il-ħażin, għax il-ħażin huwa ħażin għalik, ħażin għall-ġisem ta' Kristu. Għal-mixja tijak u dim il-mulej testimonjanza u x-xida tijak. Imma xi kultant iridu ħafna kristjani inklużjien. Kollha kemm aħna naħseb għamilnija. Li faċli nikkritika persuna, sewjek ix pubblika u sewjek narajx fuq ix-xogħol. Iqaf, poġġi bil-qiegħda. Isma' bro, x'fettillek għamilti? Tista' tgħidli x'fettillek? X'fettillek għamilti? X'fettillek għamil dik il-praspura? Brother ieħor, ftidilu. Li dejjem igerger, dejjem jingħaj, dejjem whatever. Għadda minn ħafna miskin challenges. Mhux ovvja.
jekk kien abbandonat minn mindu kien żgħir. Jiena ngħid uf kemm uffiċċju dwejja kemm igerger ħin kollu jgerger. Jovja. Jekk dak kien abbandonat minn mindu kien tfejl, fajjer. Da miskin fittex lajn l-imħabba. Għad ma saba. Allora xed joffrilek? Dak li il-prodott ta' minn xieġdi, il-frotta ta' dak li ġi miżruħ. Ajma. Tifmu għaliex Ġesu irida nkabru l-frott. Għax meta nitkellmu u għana nitkellmu fuq il-qawwa, fuq l-anointing u l-preżenza u ħankompli nitkellem fuq. Imma daw l-affarijiet li ħajamluna nies li iġibu nur l-Alla. Amen aħwa? Salmi wieħed. Mamma mia. ħanaqra l-kom versi wieħed. Għalhekk qed ngħidilkom ejjew. Timmissjawx il-lezzjonijiet li għandna fil-ġimgħat li ġejbna Alla. Timmissjawhomx. Vera naf li ħafna tistgħu tarawhom fuq l-internet. Ma kemm differenza meta hemmhekk tisimgħu hawnhekk messaġġ tħossu. Hemmhekk qed tirċievi information. Hawnhekk qed tirċievi impartation. Kemm hawn jħobb jara l-futbol? X'ti preferi tmur il-ground jew toqgħod tara fuq television? Tmur il-ground hu? Mhux l-istess logħba. X'differenza? Jiena il-futbol ma tantx inħobbu, inħobb nara xi xew ta' sfin sakemm ikun diċenti għax illum il-ġurnata f'kollox li toqgħod attent. Imma x'differenza mmur nara xi xew ġotejatu ta' sfin milli ġas nara xi biċċa sifna fuq YouTube. Lallu ballu x'differenza mamma mija. Dik hija l-Knisja. Amen aħwa. Grazzi Ġesu. Salmi wieħed u ħanal u għaw. Kien il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fi triq il-ħatjin, ma joqgħodx fil-laqat taż-żebliħa. Imma fil-liġi tal-mulej jilax għatiju, lejl u nar jaħseb fil-liġi tiegħu. U ikun bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma. Xmajjar ta' mħabba. Li tagħmel il-frott fi żmienha tippretendix il-xi ħadd isir perfett millu ma ngħada. Jiena nemmen onestament ma nilħqu qatt il-perfezzjoni li nilħqu hija l-maturità. Nimmaturaw, kun hemm ċertu maturità li tibda tifforma fik. Perfezzjoni ħadd. Ovvjament, mill-lat teoloġiku nemmen li aħna perfetti fil-Kristu u fl-Ispirtu, għax ħaġa waħda miegħu. Imma biex tkun perfett fil-ġisem, taf meta ħad tkun perfett fil-ġisem? Meta jitfnuk. Hemmhekk tkun perfett. Hemmhekk tgħid ma jkollokx problemi tal-ġisem. Għax laħat għajet, laħat werzaq, laħat gossipja, laħat idaj, laħat xej, ziru. U bħal siġra mħawla ħdejn nixjat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq u l-weraq tagħha ma jitbilx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ix-xitan dejjem juża il-ġisem. Ix-xitan dejjem ħajjuża l-opri tal-ġisem. Il-mulej dejjem ħajjuża l-opri tal-ispirtu. Jekk inti trid tagħlaq il-bibien kollha tad-demonju f'ħajtek,
ikber fl-ispirtu. Għax imbagħad ma jkollokx issues tal-ġisem iktar. U jekk jiġi t-tentazzjoni, li sakemm għadna fuq din id-dinja t-tentazzjoni tibqa' tiġi. Imma t-tentazzjoni ma jirnexxilix tidħol għax inti b'saħħtek fl-ispirtu. Allura llum l-ewwel lezzjoni bl-għajnuna tal-Alla hija mulej ħawilni f'ar tajba. F'kuntest ta' knisja, River of Love hija art tajba. Is-saltna tal-Alla hija l-art it-tajba. Itfa' fija żerrija biex tikber il-kelma tal-Alla. Ix-xen huwa l-kelma tal-Alla kuljum biex permezz tagħha intom tikbru timmaturaw. L-ewwel Pietru 2. Mbagħad ismawni. Don't be hard on yourself. Apparti li tkun xibes moħħukom ma' oħtok, tkun xibes fuqek innifsek. Għaliex? Għaliex Alla huwa paċenzjuż miegħek ħafna aktar milli inti paċenzjuż miegħek. That's good news. Ħafna mid-drabi aħna insawtu lil nfusna. Għażbaljajna. U Alla ma waqax minn fuq it-trona għażbaljaj. Għal darba oħra indem, ammetti. Skut tlab f'maħfra. Imma issa waxilek innifsek. Ix-xitan jiġi biex isawtek jikkundannak u jwaqqalek il-moral. Kristu ma jwaqqalekx il-moral. Kristu qatt ma jaqta' qalbu minnek. Qatt. U aħna rridu nkunu bħalu. La naqta' qalbi minni u laqqas naqta' qalbi minn ħuti. Għalhekk ftit ilu jien qedtilkom tikkanċellaw lil ħadd. F'waħda mill-laqat riċenti mal-djakni u responsabbli u qedtilkom tikkanċellaw il-ħadd. Għaliex forsi dina ma tantx inħossni kompatibbli. Inħobba, nirrispettaw nixqiela kull ġid. Imma qabli forsi mari iktar kompatibbli, allura ħassib iktar, ħatejna iktar il-diloħt. Jew il-dal-brother, per eżempju, nħobbu mmax bini dejja, għana kif jirraġuna vera meni għabbizomli. Allura, imma isma, jinnaf, Johan, isma da tajjeb għal Johan, għara, Johan, kemm imorru tajjeb da jimministru tajjeb, praise God. Nħobbu, ma ikun hemm daw l-issues imma ma nikkanċellax. Ma nikkanċellax, għax Kristu ma jikkanċella l-ħar. Amen? Natu glorja l-mulej, amen? Hallelujah. Thank you, Jesus. Ħattu pjaċir l-ewwel Bible study fuq, mhux l-ewwel konna minna sensiela ta' ħafna snilu. Imma il-mulejja milli ċara. Irridek tibda tallem number 1 tajjeb għalija. Darba kienet ħejgin għalek kara. Għal jekk inti tittikber ferja għallima. If you want to grow in an area, teach it. Xumbad bil-forsi kollok tikber. Amen. Mela għalek qed talliminna pastor. Ejjan umu bil-ifqa. Amen, halleluja, grazzi Ġesu. Amen. Għaw xi ħadd il-lejla l-mulej kelmek f'qalbek. Amen. Grazzi mulej qaddis. Ftakru li aħna ministeru tal-grazzja, mhux tal-kundannu. Amen. Għajni tolbu flimkien. Irrifletti f'qalbek, xi ħaġa żgur il-lejla il-mulej b'messek bija. Inti llum qed tarani fuq it-televiżjoni, fuq il-YouTube, Facebook. Mur ġesimgħu dal-messaġġ. Qarblu sew, ħalli l-Ispiritu Santu jkellmek. Ħalli Kristu jiġi format fik. Ħadd kompli tikber u tiġbaħ il-ġesem mhux biss fl-ispirtu ma fir-ruħ u anke fil-ġisem. Alla Kristu ma jikkanċellakx, Ġesu ma jaqta' qalbu qatt minnek. U qatt ma ħajkundannak. Ibeżbiżilek, jiddixxiplinak, jikkorreġġik iva, imma jikkundannak le. Amen? U jekk inti llum qed tgħidli pastor qed nara dal-messaġġ kemm għandi bżonn il-Ġesu fil-ħajja tiegħi. We all do, kollha kemm aħna. U da kollu li jiena lejla bdejt nitkellem fuq bl-għajna tal-Alla ma jistax isir
bis-saħħa tiegħek. Irid ikun hemm l-Ispiritu Santu jopera fik. U da jsih biżeħħu jsir billi inti tgħid il-Ġesu jidħol f'ħajtek. U jekk hawn xi ħadd illejla li pastor illum jiena nixtieq nibda ħajja ġdida ma' Ġesu. Nixtieq ngħid il-Ġesu jiġi f'ħajti u jpoġġi fuq it-tron ta' ħajti u jsir is-sit u s-salvatur tiegħi. Hawn xi ħadd illejla jagħmel din id-deċiżjoni, hawn xi ħadd tolli jdejk. Hawn xi ħadd tolli jdejk. Jew xi ħadd jgħid li pastorina xi darba aċċettajtu l-Ġesu f'ħajti imma dbejt minnu. U nixtieq nerġa' nagħmel commitment ġdid. Nixtieq nerġa' nersaq lej il-mulej. Nixtieq nerġa' nitħabbeb miegħu. U li ma qatax qalbu minni irid nerġa' inġeddet li maħabba tiegħi lejn Ġesu. Jekk dal-persuna inti, hawn xi ħadd hawnhekk jixtieq jagħmel din it-tiġdid illejla, olli dejk hawn xi ħadd. Grazzi Ġesu. Alla ma kkanċellakx. Ġesu ma kkanċellakx. Brother, u forsi kultant, forsi anka xi pastor, jekk għamilta jiena aħfru li ma jidellix li għamilt hekk. Ma jekk għamilt xi ħaġa hekk xi ħadd. Anke jekk għamilta jiena ma jfissirx jekk kanċellak il-pastor kanċellak Kristu. Għax m'iniex Kristu, ovvja. Imma il-mulejjed jgħallimni biex jiena ma nikkanċella qatt il-ħadd. Amen, għax Alla qed jieħu paċenzja kemm ħa paċenzja bik, brother. U hekk inti titkabbar dik il-frott tal-paċenzja. Amen. Għajni tolbu flimkien, kulħadd jittalba warajja minn qalbek, ejdi talba warajja minn qalbek, idlu missu qadis. Grazzi ta' ibnek Ġesu. Għandi bżonnok f'ħajti mulej. Inti ma tikkanċellanix mulej. Inti ma tirreġettani qatt. Fej żbaljajt, naraf li żbaljajt. U d-nib kontra tijak. Imma wkoll kontra tijaj nifsi. Aħfilli Ġesu. Jisobbija minn dinubieti għax indnib kontra tijak u kontra tijaj li jint ħabbejt. Mulej, kun sidi, kun is-salvatur tijaj. Opera fija int. Mulej nejt ler id-demonju. Nejt l-opri tal-ġisem li beduni minnek. Kompli jaħdem fija mulej. Irrenja int f'ħajti. U kun int millum il-qoddim dak li tiddomina fuq ħajti, fuq ruħi u fuq ġismi. Nofrilek ġismi bħala sagrifiċju ħaj. Spiritu Santu fawwarni. Imlini bil-prezenza tijak u għatini qalb li taf tħobbok mulej. Min qalbi nħobbok għax ħabbejtni jien. Grazzi tal-paċenzja u tal-grazzja tijak li tjaħmu fija. Jien tijak Ġesu. U ridnejx għalik Ġesu. Grazzi li bil-ħlina tijak, bil-grazzja tijak, bil-kelma tijak, inti tkompli taħdem fija biex insir dik il-persuna kompluta, perfetta, matura fik. Għal-glorja tijak missir. Fissem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Grazzi Eżis Aħwa, televizjoni, Facebook, YouTube. Inħeġġiġkom biex kunu maħna dan il-weekend. Ejjew u esperienza u l-qawwa tal-mulej. Ġesu jħobbok. Ġesu ma jekkanċellakx. Jekk inti xi darba ħassejtek li il-mulej kanċellak, għatmu vera dak. Esqa lej il-mulej. U għajja naqat mal-familja tagħna River of Love, kull nar ta' 4 u 6 fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Il-pija, xerja dal-messaġġ, għamillu like fuq YouTube jew Facebook u subscribe għamil subscribe għal-channel tagħna. Il-paċi magħkom narawkom is-service li miss. Bye bye. God bless you. Hallelujah.